il-ġuvnot tal-lum ħanejdu l-għek fil-fatni l-għawmana lil-Paolo Mikallef. Eja, Paolo. Mela. Insegt il-bisa l-ingravata l-lum. Eh? Eh? Le. Fejni mela. Mela fejni, għamna għavjeda. Sabalesta mal-flok. Fil-fat Paolo huwa l-iżar ħanejdu għek ġuvnot fost il-boys. Kif tħossok inti l-iżar fost il-boys? Għedin jatuk eżempju tajjeb daw? Għed titgħallem minn għandhom? Mhux qed titqarqax iktar hu? Meta tintaqgħu, tilgħab, ġara qed tibki xi ħadd? Le hu. Tilgħabu flimkien. Tieħu kostela pin għamilt ħbib ġodda. Iva, isma' u jiena smajt. Li meta kont qed tipprepara l din il-kanzunetta tal-lum li ħadd kantalna ġibtilhom xi ħaġa lil sħabek inti jew. X'ġibtilhom? Lollipops. Lollipops. U ħadu pjaċir bihom? U inti x'kanzunetta tħobb tkanta? Il-Earth Song tal-Michael Jackson u. Vera? Il-Michael Jackson jogħġbok jiġifieri. U llum x'qed tkantalna ħannara. My girl lollipop. Ma dik suppost my boy lollipop. Għax il-title wrong. Għax gul, ma taqbilx miegħek? Jiena nkanta tal-80s. Ej, saħej, smajtu, mela ħan. Illum se tkantanna My Girl Lollipop. My Girl Lollipop, Paolo Mikallef. Ħankun il-gel tiegħek jinsta? Eh? Le, emma, provajna, memx. Trid li boj tiegħek. Boj tiegħek, le?
Mela, mela ħan nisimaw l-osservatur x-sejjej dulna dwar Paolo nibdo minn Marbe? Jina naħseb illi għandu xi fan hemm wara, ux, naħseb mhux waħda jien. Naħseb għandek ħafna girls illi hekk għandhom grazzja miegħek hemm wara. Das kem do wear school? Mem xi waħda partikolari possibbli? Proset, Paolo, vera, vera kanzunetta, sajt interpretazzjoni tijak, gussajtek, għadek vera zaħir, imma kont konfidenti, ħafna bizzifna bil-mossi, proset, oġobni. Naddu għall-Laura? Apparti li vera, vera helu, vera gussajtek. Kantaj tajjeb, songxer iklek ħafna, iċċaqla, stajjeb, u kif indunajt, għajjem tludjenza kolla. Nifiri, ek proset gbira, o, vera. Fjona? Jena vera gustajt, u minar man kun et nipreferik minn l-oħrajn, l-iktar u jħed helu, vera, x-l-unika ġuvni, mux ek l-unika tifel. Aġġottara. Unika tifel, allora, il-gustajtek ħafna tajt il-gidjab, kullħat bada jitħab dejna n-gustaw, kax vera kont helu. U fakkartni, ħafna f'dak il-kantant li kien kanta il-kokkodrillo come fa. Iva, fil-fat kellna u koll dik il-kanzunetta u tajt napja ċir kolla kem maħna, well done, proset. Oġbuk, il-kommenti, proset. Tajt, proset lil-mina. Paolo Mikallef, għatfad lil-na ftit fil-program, għatfada l-emu matfajli trajtu mela. Pero b'għu fejn intom, minna għu nuftit hiniħor.